Il-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qegħdin propju fil-bidu ta' din il-ġimgħa mqazza, ġimgħa hekk għażiża għalina, niftakru fil-passjoni l-mewt u mbagħad twassal għall-qawmien ta' Ġesu, jitolbuh il-mulej biex ngħixu dan iż-żmien qaddis. Tajjeb illi anke llum inġeddu l-memorja ta' senilu meta kien fostna Papa Franġisku propju illum, ġie bħal-bieraħ sena, illum kien fostna wkoll, u nitolbu l-mulej mhux biex salih ħafna imma wkoll biex il-messaġġ li wassal lilna bil-preżenza u l-kelma tiegħu tkompli tkun ta' ispirazzjoni għal ħajja tagħna. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa Ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħares lejna o Alla li tista' kollox. Ara kemm nonqsu fost tant tiġrib ta' bnedmin dgħajfa li aħna. U għamel li nieħdu r-ruħ għall-merti tal-passjoni ta' Ibni Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Araw il-qaddej tiegħi li jien inwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħed. Qed l-ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jgħajjaġ, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjatett. Qasba mġeġla ma jkissirix, mużbieħ imnemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa. Ma jgħajjix, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-mulej li ħalaq u firrex is-smewwiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha li jagħti l-ħajja lill-popli li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, battek minn idek u ħaristek, u għamilt minnek patt tal-poplu dawl għal-ġnus. Biex inti ftaħ għajnejn l-omja, toħroġ lil-siera mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam minn dar l-eluq. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi, min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi, u d-min għandi nitwerwer flimkien? Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija l-ħżiena biex jaħtfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija l-dewwa tiegħi huma jitfixklu u jaqgħu flimkien? Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk eżerċtu għalija, xejn ma nibża qalbi,
Imqar jekk gwerra tqum kontrija, jien nibqa' qalbi qawwija. Flimkien? Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li għad nara t-tieba tal-mulej fl-art il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħu qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Flimkien? Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Islim għalik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. 6 jiem qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nar tpur, tiswa ħafna, u dilket biha riġlejn Ġesu. Imbagħad tixrutathomlu b'xara u d-dar intliet bir-riħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota wieħed mid-dixxipli tiegħu dak li kien se jitradih qal din il-fwieħa għax ma nbiegħetx 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra imma x'kien ħallil u billi hu kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Qallu Ġesu ħallija. Din il-fwieħa kienet refeta għal jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira tal-Lud saru jafu li hu kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu imma wkoll biex jaraw il-Lażru li hu kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassasin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lażru wkoll għax minħabba fih ħafna mill-Lud bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-foqra issibuhom dejjem magħkom. Dan huwa il-kliem li Ġesu jgħid lil Ġuda l-Iskarjota hawnhekk fl-Evanġelju llum meta dan għamel il-ment il għaliex Marija użat fwieħa tan-nar tpur jiswa ħafna. U Ġuda qal ikun aħjar li kieku flok tuża hemm dil-fwieħa tinbieħ u mill-300 dinar li jaqilgħu fuq din il-fwieħa jistgħu jgħinu lill-foqra. Sa aħna meta naqraw dan żgur illi f'moħħna jiġi jgħid lill-ħsieb jgħid ma dan Ġuda minn kulħadd hu jitkellem fuq l-għajnuna lill-foqra. Dan huwa dak li kien se jitradih għal 30 biċċa tal-fidda u mhux biex dawn jingħataw lill-foqra. Kif jitkellem fuq l-għajnuna lill-foqra. Mbagħad l-Evanġelista San Ġwan juża kliem ibes ukoll jgħid dana kien ħalliel, kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu id-dixxipli dak li suppost qed imur għad-dixxipli jieħduh. Għalhekk rid juri San Ġwan l-ipokresija ta' dak li qal Ġuda. U aħna nafu li l-istorja tirrepeti ruħha. Mhux kull min jitkellem fuq foqra u għajnuna fil-bżonn, għajnuna l dawk fil-bżonn, mhux kull min jitkellem fuq hekk verament jgħinhom u min jistana minn fuqhom fil-waqt li jsemmihom. Ma jien nixtieq li naħsbu ftit
fuq dil kelma li għal Ġesu, il-foqra issibuhom dejjem magħkom. U hawnhekk Ġesu li jgħid huwa propju mhux biss biex b'xi mod lil foqra jbaxxihom, jew inkella jgħid isma' dawk imbagħad xi mument ħasbu fihom la darba qegħdin dejjem hawn, imma qed juża l-istess kliem li kienu jafu l-Lut mill-ktieb tad-Dewteronomju. Illi jgħid hekk, jekk ikun hemm xi ħadd fil-bżonn fost ħutek f'xi waħda minn bliet artek, la twebbis qalbek u la talaqx idek għal ħuk fil-bżonn. Imma iftaħ idek miegħu, int għandek tagħtih. U la ssewwiċ qalbek meta tagħtih għaliex minħabba f'dan ibirkek il-mulej Alla tiegħek f'kull ma tmitt idek għalih. Għax qatt ma jonqos xi ħadd fil-bżonn fil-pajjiż. Innutaw kif huwa l-kliem li jgħid Ġesu. Ġesu jgħid il-foqra ssibuhom dejjem magħkom u dal-ktieb tad-Dewteronomju kien jgħidilhom il-Lut qatt ma jonqos xi ħadd fil-bżonn il-pajjiż. U għalhekk li qed jgħid illum anki l-Evanġelju lilna huwa l-ewwel nett biex aħna inħarsu lejn Marija dan il-ġest sabiħ tagħha u fih naraw l-imħabba kbira ġeneruża lejn Ġesu il-mulej. Imma mbagħad li niftakru illi hija din l-imħabba kbira lejn il-mulej li lilna għandha twassalna biex ngħinu wkoll lil dawk li huma foqra. Għax dawn imorru flimkien. Ġesu stess kien għaqqat iż-żewġ kmandamenti flimkien tal-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn l-oħrajn, ma nafu wkoll x'qal Ġesu meta semma l-opri tal-ħniena, meta kien qalilna kull ma għamiltu ma l-iżgħar fost dawn ħuti għamiltuh miegħi. Kemm ikun sabiħ kieku fil-ħajja tagħna aħna ikonna din l-imħabba kbira li kellha Marija lejn Ġesu. Imħabba sħiħa, imħabba ġeneruża u li din lilna mbagħad timbuttana biex aħna ngħinu wkoll lil dawk li huma fil-bżonn. Għax niftakru li dawn dejjem imorru flimkien. L-imħabba lejn Alla li nuru aħna anki fil-kliem tagħna, fit-talb tagħna, imma anki fl-għażliet tal-ħajja tagħna u wkoll l-imħabba lejn l-oħrajn speċjalment lejn dawk li huma fil-bżonn. Ħanamlulu din it-talba lil mulej illum nitolbuh biex jagħtina dil-qalb mimlija mħabba li kellha Marija u li meta aħna niftakru f'dan il-ġest tagħha sabiħ idirket riġlejn Ġesu bil-fwieħa tan-nar tpur, aħna niftakru wkoll li huwa b'dak il-mod li nħobbu lil Alla meta ngħinu lil dawk li huma fil-bżonn u lil foqra bi spirtu ta' viċinanza, ta' kompassjoni, ta' tenerezza, bħalma Marija għamlet ma' Ġesu hekk nagħmlu aħna ma' dawk li huma fil-bżonn. Issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xanta li b'xara tajba ta' mħabbtek lil bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej qalb mimlija mħabba u mħabba ġeneruża bħalma kellha Marija llum rajnija fl-Evanġelju. Tidlek riġlejk bil-fwieħa tan-nar tpur nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ina mulej biex naħna niftakru dejjem illi nuruk tassew kemm inħobbuk meta aħna nieqfu ma' dawk li huma fil-bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għattilna jnuna tiegħek mulej li l-morda kollha niftakru fil-morda fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra mill-Malta
Nixtieq niftakar ukoll speċjalment fil-trabi u tfal żgħar ħafna li huma morda u nitlob għalihom għall-familji tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem narfu nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aħna nġeddu llum il-memorja tal-Papa Franġisku li kien fostna sena ilu bħallum nitolbu il-mulej biex kompli jagħtih lajnuna fil-qadi tal-missjoni tiegħu u biex jgħinna wkoll ħalli dejjem niftħu qalbna għall-kelma tiegħu li tkun ta' ispirazzjoni ta' gwida l-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex din il-ġimgħa mqazzatejna ħalli aħna nitlu aktar fil-fond fil-misteru tal-passjoni il-mewt u l-qawmin tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqahom fi ħdanek ta' il-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex il-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares li s-sagrifiċċju qaddis li sejrin nofrulek int fiħnina tiegħek waqqaftu għalina biex neħilsu mis-sentenza tal-mewt mogħtija lilna minn qabel. Għamel bih naqilgħu il-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li biha bnek salvana u l-qawmin glorjussihom mill-imwiet. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru l-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Sidna. Bil-ħtajja kollha tal-anġli ferħana l dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tiffer tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek li ġej f'isem il-mulej, ożanna fl-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex mir-rajħebati għal-ħobs rat il-ħaj qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' tnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana jint u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha. Wittaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk. Għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġim Qazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nseħħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltanatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, żur mulej lill-poplu tiegħek. Żomm dejjem taħt il-ħarsien ta' tjubitek lil qlubna konsagrati bil-misteri qaddisa. U jiena nħarsu fina l-mezzi tas-salvazzjoni li int fiħnina tiegħek oġbok tatina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċiddijoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċiddijoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nofru dan ir-Rożarju għal Papa Franġisku illi sena ilu kien fostra Malta. Nofruh biex il-mulejja teħlajnuna ħalli jkompli jaqdi il-missjoni tiegħu b'ħafna dedikazzjoni ġenerożità u għalli aħna dejjem inkomplu nkunu ispirati mill-kelma tiegħu. Se nagħmlu llum il-misteri ta' tbatija billi qegħdin din il-ġimgħa mqazza li fiha se naħsbu ħafna aktar fuq il-passjoni, il-mewt ta' Ġesu li mbagħad waslu għal qawmien tiegħu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twieled għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minna tal-infern. Ħulġenna l-reweħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija
Meta sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni flor ta' Ġetsemani wereq l-araq ta' dem. Missirna ninti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun itritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobitna ħarissa minnar tal-infern. Ħuġġena l-reweħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun itritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Rina inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissa minnar tal-infern. Kull ġenere kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li tifismawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-semmi ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Rina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarissna minnar tal-infern. Kull ġenere kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Li konsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-semmi ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa berek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa
niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twiet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġenerew kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tat-tbatija meta Sija Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Bissirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tili saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbek inti fost niżampire kif frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissimo orina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarissra min-nar tal-infern. Hu ġenera u kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slim għalik. Lilek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tana. Dawwa lina dak lajnin tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan t-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek. U ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid inti kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek imberk inti fost nisa mbirek kif ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' Sema. Itlob għalina. Kewba ta' Filodu. Itlob għalina. Seħħa tal-Morda. Itlob għalina. Kien tal-Midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana tella sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi drubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-Ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija din Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu itħolarina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infel ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra
li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawhem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-lok glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.